Wara jimsħaf silenzju assolut dwar dak li ġara f'Paċa fejn il-Prim Ministru Robert Sabela bqa' juri kemm hu maqtuħ mir-realtà u mitħassib serju tal-poplu Malti u Awċi. F'attività politika li saret fil-Birgu, il-Prim Ministru Sabela fetaħ id-diskors tiegħu billi qal li hu imħasseb b'dak li ġara din il-ġimgħa. Wieħed jaħseb li fl-aħħar Sabela se jindirizza l-inkwiet tan-nies. Dak illi seħħ ġewwa pajjiżna dil-ġimgħa iħassbek. U dan ngħidu b'responsabbiltà. Iżda, diżappunt kbir din ir-referenza ma kienx għal dak li ġara u qiegħed jiġri f'Paċa, iżda kienet biss referenza partiġjana. Kollox beda l-14 ta' Ġunju meta ġarfet binja bis-swit sit ta' kostruzzjoni f'Paċivil, propju fi triq Paċivil f'San Ġiljan tard filgħaxija. B'numru ta' residenti f'din il-binja jkunu evakwati dakinhar stess filgħodu, jumejn wara il-ġimgħa. Sar magħruf ukoll li ġew evakwati 40 persuna oħra minn binja bis-swit dik li kienet iġġarfet. Il-Kamra tal-Ġeoloġi iddiskrivit din is-sitwazzjoni bħala diżastru nazzjonali u sinjal ta' falliment sinifikanti mill-awtoritajiet, partikolarment il-BCA li ġiet stabbilita biex tiżgura s-sigurtà pubblika. Il-Kamra tal-Periti fi stqarrija qalet li dan l-inċident jikkonferma l-ħtieġa ta' riforma fis-settur tal-kostruzzjoni fil-waqt li stqarret li dan l-inċident seta' kien traċedja li qatt ma rajna bħala. Tkellmet ukoll il-Kamra tal-Kummerċ li sostniet li s-sistema mhux taħdem u li l-falliment fil-proċess tas-settur tal-kostruzzjoni tipoġġi l-ħajja tan-nies u r-reputazzjoni ta' Malta f'riskju kbir. Iżda quddiem dan il-periklu u l-kritika, il-Prim Ministru baqa' jitfa' kollox taħt it-tapit u minflok kompla bir-retorika partiġjana. Dan minkejja li anka l-Viċi Prim Ministru Ian Borch tenna li għandu jkun hemm investigazzjoni fuq dak li seħ. Ejjew naraw li jkollna bini sikur u ħankun ċar. Mhux biss nitkellmu fuq bini sikur waqt ix-xogħol tal-kostruzzjoni, imma jkollna bini sikur għal 10, 20, 30, 40 sena matul il-ħajja ta' dik il-binja. Minflok il-Prim Ministru spiċċa iwissi lill-Ministri tiegħu biex ixamru l-kmiem u jaħdmu aktar. Ara ma jkunx hemm xi ħadd li jnaqqas mir-ritmu tal-ħidma f'mument meta dak ir-ritmu jiżdied irid. Jien ċertament mhux se nippermetti lil xi ħadd minnu li l-ewwel wieħed li naqsu minn dan ir-ritmu ta' ħidma li qbadna kull ġurnata irridu naħdmu u nistinkaw aktar u aktar. Intant wara jimsħata attakki fuq il-Ministri mill-fera estremista tal-Partit Laburista Neville Gafa, il-Prim Ministru Robert Sabela ddeċida li kundanna lil kull min jagħmel attakki personali, għalkemm anka hawn naqas milli isemmi lil Neville Gafa bismu. Wa nagħmilha ċara jiena qatt mhux se nkun favur l-attakki personali fuq l-individwu. Anzi, daw l-attakki jien nikkundannhom ġejjin minn fejn ġejjin u ma ser inkun qatt assoċjat magħhom. Marija Borch, Għannet News.